Fil-messaġġ lin-nazzjon li fih ħabbar li se jinbeda proċess għal mexxej ġdid tal-Partit Laburista, Joseph Muscat kellem dwar kif fl-aħħar 7 snin kienu snin sbieħ għal Malta. Snin li raw li pajjiżna jistieqer ekonomikament biex sirna l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Sibna pajjiż b'aktar minn 7,000 persuna mingħajr xogħol. U issa, illum il-ġurnata, waħda mill-ikbar problemi li għandu pajjiżna hi li m'hawnx biżżejjed nies biex jimlew il-postijiet tax-xogħol li qed noħolqu aħna lkoll flimkien. Gburi bir-riformi li għamilna u qed nagħmlu fl-oqsma tal-ġustizzja soċjali, għad-drittijiet ċivili. Joseph Muscat kellem dwar kif bil-miżuri tiegħu il-Gvern tella eluf ta' nies mill-faqar u nħolqot middle class ġdida. Żidna il-pensjonanti tagħna sena wara l-oħra. Naqqasna t-taxxi kull sena u ma żidniex taxxa waħda illi hija waħda fl-aħħar 3 snin. Ħloqna pajjiż fejn il-familji jistgħu jħossu ruhom aħjar u jinsabu aħjar għax raħħasna l-kontijiet mingħajr preċedent. U bildilna il-mod ta' kif niġġeneraw l-enerġija biex neħħejna trabiet fl-arja fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru semma l-iżvilupp fawdex u twettiq ta' wedi kbar paċċajt kerbxejn u l-proġett kbir għal housing soċjali li għaddej bħalissa. Fuq kollox illum għandna ġenituri li qed irabbu trabi permezz ta' proċeduri ġodda li daħħalna għall-IVF fl-Isptar Ġenerali, miżuri oħra li jgħenu ġenituri li adottaw. Rajna li nagħmlu soċjetà aktar ġusta u li l-imħabba tkun ugwali għal kulħadd, biżwieġ bejn koppji tal-istess sess u li anke dawn il-koppji jkollhom id-dritt li jrabbu lil uliedhom. Qal li fil-waqt li qatt ma tagħmel biżżejjed sar ħafna għal dawk li kienu lura u nqalgħu mill-faqar permezz ta' dawn il-miżuri. Eluf kbar ta' nies li jitkellmu biss mal-familja tagħhom fuq il-mejda tal-ikel fuq il-post tax-xogħol li jafu li imxew il-qudiem għax pajjiżna mexa il-qudiem u mxejna l-qudiem flimkien. Dawn huma parti mill-maġġoranza kbira siekta li jiddefinixxu ix-xogħol li wettaqna u se jkompli jwettaq dan il-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.